Min Jannar tas-sena d-dieħla persuni barranin minn pajjiżi terzi kemm dawk li għandhom bżonn viża u anke dawk eżentati minnha iridu jsegwu taħriġ u assessjar partikolari. Dan se jkun jikkonsisti f'kors mandatorju fl-Ingliż li jinkludi s-settur tal-ospitalità, kors dwar il-prodott turistiku f'Malta u kors ta' kif persuna għandha sservi b'mod bażiku klient u ħiliet oħrajn abbażi tal-linja li tkun għażlet il-persuna. So jekk ikun xogħol f'bar, front office, ristorant jew fil-ċina. Għal kull kors ser isir assessjar individwali għalih. Dan il-kors akkreditat mill-Istitut għall-Istudji Turistiċi u l-assessjar neċessarju rridu jagħmluh fil-pajjiż tal-oriġini tagħhom online u ċertifikat maħruġ mill-ITS jintuża fl-applikazzjoni tagħhom mal-viża. Dawk li għaddu mill-istadji kollha inkluż il-verifiki neċessarji stabbiliti mal-Aġenzija Identità u jiġu f'Malta jridu jerġgħu jiġu sottomessi għal eżami ieħor f'Malta biex jiġu eżaminati fil-prattika mill-ITS. Fin-nuqqas ta' konformità ma' dawn l-istandards ta' kwalità, l-Aġenzija Identità mhux se tkun qed toħroġ permess tax-xogħol lil ħaddiema barranin. Imbagħad minn Ottubru tas-sena d-dieħla dawk il-ħaddiema barranin li diġà jaħdmu fit-turiżmu lokalment iridu wkoll jagħmlu korsijiet u eżamijiet li fihom jiġu assessjati fuq il-ħiliet tagħhom. F'każ li ħaddiem barrani li diġà qiegħed jaħdem hawn ma jgħaddix ma jiġġeddiġ il-permess tax-xogħol. L-anaħħari ser ikun li tiġi introdotta skill card għal kull min jaħdem fl-industrija tal-ospitalità u t-turiżmu. Din ir-riforma se tkun immexxija mill-Istitut għall-Istudji Turistiċi permezz tal-ITS Training School b'ħidma konġunta ma' Identità li qabel kienet Identity Malta u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbru dawn id-dettalji, il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartola qal bl-iktar moċċar li għandha tingħata aktar importanza lil kwalità, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jisħaq fuqha, speċjalment wara li l-Gvern adotta pjan ekonomiku li wassal għal splużjoni fil-popolazzjoni. U ejja nkunu onesti ma' nfusna. Għal ħafna snin il-punt tal-kwalità ġie dibattut, issemma, iżda naħseb ftit li xejn għad kien hemm azzjonijiet daqsdin tal-lum illi verament qiegħda tpoġġi l-kwalità fuq nett tal-aġenda tagħna. Sfortunatament jiena ngħid li fil-passat ġieli t-terminoloġija tal-kwalità sfat ukoll parti mir-retorika politika. Dan meta kien propju Gvern Laburista li lura fl-2013 beda jħaddam politika li tibbaża fuq mudell ekonomiku imsejjes fuq il-kwantità u n-numri u mhux fuq il-kwalità.